Jiġu momenti fejn ħajjet persuna tkun f'periklu u jkun biss intervent professjonali f'waqtu li jista' jsalva dik il-ħajja. Għal dan il-għan għal darb'oħra St. John Rescue Corps qed tiftaħ il-bibien tagħha għal dawk li jaspiraw li jsiru volontiera ġodda. Sejħa li se tkun miftuħa għal dawk li huma interessati li jirċievu taħriġ fil-qasam ta' salvataġġ mill-għoli. St. John Rescue Corps ilu jopera għal dal-aħħar 30 sena. Fej l-iskop ewlieni tal-organizzazzjoni li tassisti d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waqt emerġenzi kbar. Meta wieħed jidħol volontier ma' din l-għaqda jibda jirċievi taħriġ intensiv fil-qasam li jkun għoġbu jispeċjalizza fih. Kif wieħed jirċievi t-taħriġ kollu jkun jista' jibda jipparteċipa f'diversi operazzjonijiet li dan il-korp ikollu minn żmien għal żmien. Roberta Tart li ilu volontiera għal dawn l-aħħar snin spjega li apparti li dan ix-xogħol u taħriġ minn dejjem kienu jogħġbuh, l-aktar ħaġa li żammitu parteċipi f'din l-għaqda hija l-element ta' familja. Mela ħeġitkom biex tapplikaw għal-mana, aħna nilqawkom bħala familja, naħdmu bħala tim, ġifieri tuħatejnu il-ħaddieħor.